L-edizzjoni ta' din is-sena ta' Sigma Europe li qed tiġi ospitata bħalissa f'pajjiżna mistennija tħalli mal-100 miljun euro fl-industrija turistika nazzjonali. Il-vantaġġi marbutin mal-organizzazzjoni ta' konferenzi ta' dan it-tip fostna ġew nagħtati wkoll mill-midja internazzjonali fejn b'mod partikolari sit speċjalizzat Gambling Insider enfasizza l-importanza li għandha Sigma fis-setturi innovattivi tal-gaming u l-fintech. Parti minn industrija li qed tkompli tikber u tiġi attirata f'pajjiżna fejn qed toffri fost l-aktar impjiegi ta' kwalità. Madankollu l-importanza ta' din il-konferenza ma tibqax biss fis-setturi immirata għalihom, iżda l-vantaġġi tagħha wkoll qed jinħassu minn diversi oqsma lokali oħrajn, primarjament dak turistiku, tant li jingħad li s-Sigma din is-sena mistennija tikkontribwixxi ma' 3% ta' dħul ta' dan is-setturi. Hawn ġie notat kif din il-konferenza kibret b'mod sinifikanti fl-aħħar 10 snin mindu bdiet u dak iż-żmien kienu ħaddu sehem mal-1500 delegat. Għall-edizzjoni ta' din is-sena u stmat li ġew ma' 27,000 delegat biex jieħdu sehem. Importanza tingħata wkoll lil fatt li din il-konferenza qed issir fix-xhur mhux normalment marbutin mat-turiżmu magħrufin bħala l-off-peak u allura qed iservi ta' eżempju li bih is-settur turistiku ta' pajjiżna qiegħed ikun sostenibbli matul is-sena kollha. F'kummenti lill-istess Gambling Insider il-kap eżekuttiv ta' Sigma Europe Eman Police ukoll tkellem dwar dak li din il-konferenza qed tħalli f'Malta waqt li jinnota li mhux l-ewwel darba li sema kif idejat li nibtu waqt din il-konferenza waslu biex kumpaniji internazzjonali jiftħu bażi fostna wkoll. Wara Malta l-avvenimenti tas Sigma ukoll mistennija jespandu b'mod sinifikanti madwar id-dinja matul is-sena d-dieħla fosthom f'Dubai, Cape Town, Sao Paulo u Budapest. Sa dan it-tant l-importanza tas Sigma ġiet ukoll innutata minn imprenditori oħra lokali li fuq il-medja soċjali enfasizza l-vantaġġi li dan iġib miegħu f'pajjiżna minkejja l-inkonvenjenzi li jista' joħloq. Anke jekk mhux involut fis-Sigma Adrian J. Mizzi li hu responsabbli mill-Malta Fashion Week wieġeb għas-sentiment ta' ħafna li kummentaw dwar it-traffiku li nħoloq billi qal li l-konferenza li toffri xogħol lil eluf ta' Maltin meta ssir hi kruċjali għall-ekonomija. U qal li jekk din ma ssirx fil-post fejn qiegħda ssir fil-Marsa, l-alternattiva tkun li tmur l-Italja bil-konsegwenza li pajjiżna jitlef il-frott kollu li din qed tħalli.